L-eks kummissarju Ewropew Helena Dalli mistennija tkun appuntata aġent President ta' Malta. Jista' tkun qed tieħu l-irwol li kien okkupat minn Francis Zammit li miet fil-21 ta' April. F'kummenti li tat lit-Times of Malta, Helena Dalli qalet li se tkun qed taċċetta dan l-irwol. Iżda l-Gvern fl-ebda ħin ma konsulta mal-Oppożizzjoni dwar din l-għażla. Fil-fatt f'messaġġ fuq il-medja soċjali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal illi kien biss sija wara li l-medja ħabbret li Helena Dalli se ħatar aġent President li waslitlu ittra minant il-Prim Ministru biex tgħidlu propju dan. Mhux biex jikkonsultani sempliċement biex jinformani. L-informazzjoni kienet diġà waslet li kif waslet għand kulħadd mill-medja, stqar Bernard Grech. U insista li Robert Abela la jaf x'inhi għaqda u lanqas jaf xi tfisser konsultazzjoni. Jaf biss kif juża lil kollox u lil kulħadd biex jasal fejn jaqbel lilu. Issa anka il-Presidenza qed juża. L-Aġent President jieħu r-responsabbiltajiet kollha tal-President ta' Malta meta Miriam Spiteri da Bono tkun imsifra jew meta tkun indisposta minħabba raġunijiet mediċi. Il-Partit Nazzjonalista tenna l-pożizzjoni tiegħu li mhux aċċettabbli għalih li xi ħadd minn dawk li l-inkjesta pubblika sabithom responsabbli tal-klima ta' impunità li waslet għall-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia jokkupa l-kariga ta' President jew Aġent President ta' Malta. Dan kien il-prinċipju li żamm il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech meta s-sena li għaddiet kien hemm ftehim dwar il-ħatra ta' Miriam Spiteri da Bono bħala President ta' Malta u l-istess prinċipju jgħod ukoll għar-rwol ta' Aġent President.